Kif intom tfal illum? Nispera li tinsabu tajbin? Jiena Miss Ġozett u llum ħanaqralkom dan il-ktieb li jismu L-Avventuri ta' Ġola l-Ġiraffa. Kitba ta' Christina Farrugia, Graziella Scerri, Spiteri, disinji ta' Sue Flask u pubblikat minn Klabb Kotba Maltin. Mela, ħanibdew bl-istorja tagħna. Mela x'qegħdin taraw hawn tfal. L-omm u t-tifel, x'taħsbu li se jagħmlu? Mela ħanibdew naqraw tfal u naraw l-istorja tagħna fuq x'inhi. Kien l-Snin Craig xtaq li ommu tixtrilu ġugarel speċjali. X'taħsbu tfal ħajkollu ġugarel speċjali Craig? Ejja naraw. Craig u ommu marru f'ħanut tal-ġugarelli. Kien hemm ħafna ġugarelli sbieħ fuq xkaffa l-Ġiraffa tassew sabiħa. Din kienet speċjali. Għaliex taħsbu tfal li kienet speċjali? Trid ngħidilkom? Kienet tiċċaqlaq. Tixtiequ li jkollkom ġiraffa tiċċaqlaq tfal? Naħseb li iva u veru. Lill-ġiraffa Craig semmija Ġola. Kemm kien ferħan dan il-ġugarel speċjali? Naħseb anka intom kieku jkollkom waħda bħala u veru tfal kunu ferħanin bħal Craig. Wasal il-ħin biex jorqod. Craig raqqad lil Ġola il-ġiraffa ħdejh. Melissa tfal, x'taħsbu li ħajjiġri? Inkomplu naqraw u naraw. F'daqqa waħda, Craig u Ġola sabu ruhom fi ġnien kbir. Bdew jiġru u jaqbżu fil-ġnien. Ġola qabada l-ġuħ. X'taħsbu li se tiekol Ġola tfal? Tridu naqraw u naraw. Razzi ġrab ħafna weraq. Ġola kienet ġiraffa ċkejkna imma onqa twil. X'ħin marret tipprova tilħaq il-weraq. Onqa weħel ma tsokk. Issa se jiġri tfal. Min jaf Ġola ix-se tkun sew jew le. Tajt Craig ħajirnexxielu jgħinha. Ejja nkomplu naqraw u naraw tfal x'ġara. Il-ġiraffa bdiet tibki, ajjut, ajjut. Craig tela jiġri mas-siġra biex jgħinha. Ġola l-ġiraffa qalet, imma jien għandi l-ġuħ. X'taħsbu tfal se ssib x'tiekol Ġola? Nisperaw hux veru. Craig u Ġola komplew mixjin. Waslu fejn dira ilma bil-weraq fil-wiċċ. Ġola kienet bil-ġuħ. Kif rat il-weraq ġriet għalih u x'taħsbu li ġara tfal issa? ċluf waqgħet ġol ilma. Craig marjejna. Ġola l-ġiraffa qalet, imma jien għandi l-ġuħ. Miskina Ġola ma tistax issib x'tiekol mid-dera. Craig u Ġola komplew mexjin. Waslu ħdejn razzett. It-tiġiġ kienu qed jieklu. Ġola daħlet f'nofshom. Taħsbu li t-tiġiġ ħajħdu pjaċir biha tfal u se jagħmlu ħbieb magħha. It-tiġiġ irrabjaw. Klak, klak, klak. Ġola ħadet qata u telqet tiġri. Ġola l-ġiraffa qalet, imma jien għandi il-ġuħ. Craig u Ġola rew siġra mimlija frott. Mela issa forsi tiekol xi tuffiħa Ġola tfal issa naraw. Telqu jiġru lejn is-siġra. Craig xtaqtu fiha. Tela ma' onq Ġola u qata waħda. F'daqqa waħda. X'taħsbu li ħajjiġri issa tfal? Interessanti l-istorja tagħna u veru. Drin, drin! Daq li żveljarin. Craig kien sarlu l-ħin biex iqum. Kiel il-kolazzjon u telaq lejn l-iskola. X'taħsbu ħajamel Craig issa ma' sħabu tal-iskola tfal?
kemm ħagos jirrakkonta l-avventuri tiegħu u ta' Ġola l-Ġiraffa lil sħabu. Kieku intom tagħmlu bħalu tfal naħseb hu, għax kieku jien hekk nagħmel ukoll. U hawnhekk niġu fit-tmiem tal-ktieb tagħna tfal li nispera li jogħġobkom. Mela issa bħala tifkira ta' dan il-ktieb tridux nagħmlu werrejja. Forma ta' fjura bħalma kien hemm fil-ġnien fejn kienu fil-ħolma Craig u Ġola. Mela, kull m'għandkom bżonn ftit biċċiet tal-pannu tfal. Naqtaw biċċa bħal di biex nagħmlu t-sok tal-fjura, inwaħluha bil-kollat ta' posta ta' drab. U nittuha hekk biex niffurmaw it-sok. Issa għandna bżonn il-forma tal-fjura. Mela, naqtaw mid-drab l-aħmar il-forma tal-fjura tfal. Mela, hekk għandi il-kulur aħmar lest u naqta l-istess minn kulur ieħor tfal. Inwaħlu il-ġixforhom ma' xulxin. U naqtaw nejn bħal dawn mid-drab l-abjad. biex niffurmaw iċ-ċentru tal-fjura. Mela. Issa nwaħlu t-sok mal-fjura u hekk għandna il-werrej lest tfal. Taraw? Mela, hawnhekk niġu fl-aħħar tas-serata tagħna tfal. Nispera li l-ktieb oġobkom li qrajtilkom nerġa' narakom darb'oħra bi storja oħra.